Illum it-tnejn 27 ta' April, it-tnejn tat-tielet ġimgħa tal-Għid. Nilqakom għaċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa u t-talba tar-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum nistedinkom biex nitolbu għal dawk kollha rikoverati fl-Isptar Mater Dei, b'mod speċjali għal dawk li qed jissiltu għal ħajja wara li kienu involuti f'xi inċident jew minħabba xi marda. Nitolbu lil mulej saltan tassew fil-ħajja tagħhom u ejjew aħna nemmnu tassew f'Sidna Ġesu Kristu kif hu stess jistedinna nagħmlu fl-Evanġelju tal-lum. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Insellmilkom u nistedinkom biex ninaqdu flimkien ħalli niċċelebraw din l-Ewkaristija u kif jgħidilna Ġesu nitħabtu għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti turi d-dawl tal-verità tiegħek il dawk li jitbedu mit-triq tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jisqarri u nisrani biet minnu kull ma jtebbal dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stifnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Lixandrin u ta' oħrajn miċ-Ċiliċja u mill-Asja u bdew jeħduha ma' Stifnu. Imma ma kellhomx ħila jiqfulu għall-erf u għall-ispirtu li bih kien jitkellem. Imbagħad xewxu xi nies biex jgħidu: aħna smajnih jidaj b'Mosè u Balla. Anqlu wkoll il-poplu u x-xjux u l-kittieba li ġew għal fuqu, qabduh u ħaduh quddiem is-Sinedriju. U ġabu xhieda folozz biex jgħidu: dan ir-raġel qatt ma jieqaf jitkellem kontra dan it-Tempju mqaddes u kontra l-liġi. Smajnih jgħid li dan Ġesu ta' Nażaret qatt iħodd dan it-Tempju u jbiddel id-drawwiet li tagħna Mosè. Dawk kollha li kienu bil-qiegħda fis-Sinedriju samru għajnejhom fuqu u rawlu wiċċu qisu wiċċ ta' anġlu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Imqar jekk il-gbarat joqogħdu jqassu fuqi fuq il-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi. Huma jagħtuni l-parir it-tajjeb. Ngħidu flimkien: Alleluja, alleluja, alleluja. Triqati u rejtek u int weġibtni. Għallimtni l-kmandamenti tiegħek, femni t-triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq eġubijietek. Ngħidu flimkien: Alleluja, alleluja, alleluja. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Jiena għażilt it-triq tas-sewwa, ħtart għalija d-digrieti tiegħek. Ngħidu flimkien:
Alleluja, alleluja, alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. L-għada li Ġesu mexa fuq il-baħar, in-nies li kienu għadhom min-naħa l-oħra tal-baħar raw li hemmhekk ma kienx hemm ħlief dgħajsa waħda u li Ġesu ma kienx tela fiha mad-dixxipli tiegħu, imma li d-dixxipli kienu marru waħedhom. Mela waslu xi dgħajjes oħra minn Tiberija qrib fejn kienu kielu l-ħobs wara li l-mulej kien ratt il-ħajr. Iżda n-nies meta raw li fuqhom la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxipli tiegħu, telgħu fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnawm ifittxu lil Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsewh: Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom: Tassew ngħidilkom intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltu mill-ħobs u xbajtu. Tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda l-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Dak li bin il-bniedem jagħtikom, għaliex lilu Alla l-Missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsewh: x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla? Weġibhom Ġesu: l-opra ta' Alla hija din li intom temmnu f'dak li huwa bagħat. Il-kelma tal-mulej. Tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Dan hu l-kliem li Ġesu qal lin-nies meta dawn marru ifittxuh u sabuh fl-aħħar u allura kienu kuntenti li sabuh hemmhekk. Imma Ġesu l-ewwel ħaġa li qalilhom hija li huma kienu qed ifittxuh il għaliex kielu u xabgħu. Dawn kienu n-nies li kienu semgħu lil Ġesu, imbagħad Ġesu wkoll temmagħhom dak il-miraklu ta' tkattir tal-ħobs fejn ir-rakkont jgħid kielu kemm riedu, u allura issa marru warajh il għaliex raw fih dak li jista' jipprovdilhom il-ħobs u l-affarijiet neċessarji. U Ġesu għalilhom: tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda l-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Imbagħad jgħinhom biex jagħmlu mistoqsija importanti. Għax dawn jistaqsuh in-nies: x'għandna nagħmlu? Din hija mistoqsija li fil-kelma tal-Alla nsibuha kultant f'mumenti importanti. Pereżempju meta Ġwanni Battista kien ħareġ jippriedka u qalilhom lin-nies biex iħejju t-triq għall-mulej, diversi nies staqsew din mistoqsija: x'għandna nagħmlu? U meta fejt il-50 naqrawha ftit ġimgħat oħra, San Pietru ħareġ biex jagħti l-aħbar li Ġesu huwa ħaj, l-ewwel mistoqsija tan-nies kienet: x'għandna nagħmlu? U din hi l-mistoqsija li għamlu lil Ġesu. U t-tweġiba ta' Ġesu hija l-ewwel nett li jemmnu f'dak
li Alla bat fid-dinja biex jifdi l-bniedem li jemnu fih. L-ewwel ħaġa iktar milli nagħmel hekk jew ma nagħmilx, l-ewwel ħaġa hija li nemmen f'Ġesu, li jkolli l-fiduċja fih. Biex imbagħad ikun hu li jurini tassew dak li għandi nagħmel u jurini dak li jgħaddi u dak li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. Ġesu meta jgħid tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, mhux qed jgħid li aħna ma nirsistux għal bżonnijiet tal-ħajja fosthom l-ikel. Il-Knisja stess f'Malta bħalissa flimkien ma' diet volontarji oħra qiegħda impenjata biex tqassam l-ikel mijiet ta' ekliet kuljum lill-familji li huma fil-bżonn. Imma qed jgħid Ġesu kultant jiġri li aħna nirsistu ħafna għal dak li nistgħu nakkwistaw imma li se jgħaddi. U jekk ma noqogħdux attenti nitilfu mbagħad dak li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. U dan li jridna Ġesu li aħna narfu dak li jibqa' u nużaw dak li jgħaddi mod li qatt ma nitilfu dak li jibqa'. U aħna meta tassew nemmnu f'Ġesu u jkollna din ir-relazzjoni miegħu u jurina dawk il-valuri li jibqgħu. Pereżempju l-imħabba, il-paċi fil-qalb, il-ferħ, il-ħidma għall-ġustizzja, għall-onestà, ir-rispett lejn il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem għax kull bniedem xbija ta' Alla. Il-ħarsien tal-ħolqien li hu don ta' Alla. L-impenn għal dawk li huma fil-bżonn, għal dawk li huma vulnerabbli. F'dawn kollha meta aħna tassew ngħixu dawn il-valuri, aħna qegħdin nibnu xi ħaġa li tibqa' għal ħajja ta' dejjem. Il għaliex hija l-kelma ta' Ġesu stess li qalilna dawn mhumiex affarijiet li jgħaddu u mhux affarijiet li jinxtraw. Ma tistax tixtri inti l-imħabba, il-paċi fil-qalb, il-ferħ. Imma meta issibu mutejxhom dawn jibqgħu tassew u ma jkunux bħal affarijiet l-oħra illi jgħaddu. Da żmien li qegħdin ngħixu fih urina jekk aħna rridu tassew nirriflettu dak li jibqa' u dak li jgħaddi. U t-talba li nagħmlu l-Ġesu llum fil-Qudiesa hija biex hu dejjem isaħħaħ din il-fidi tagħna fih u jkun hu li urina tassew għalfejn għandna nitħabtu fil-ħajja. Biex aħna nitħabtu għal dak li jibqa' l-ħajja ta' dejjem u nużaw il-ġid li għandna, nużaw dak li jgħaddi b'mod li qatt ma nitilfu dak li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek wejna biex tkompli xxandar il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Nitolbuk mulej biex aħna f'ħajjitna dejjem nitħabtu għal dak li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Nitolbu għal vokazzjonijiet biex ikunu ħafna li jwieġbu għas-sejħa tiegħek għal ħajja saċerdotali u reliġjuża. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li huma rikoverati l-isptar, speċjalment anki dawk li huma hemmhekk minħabba xi inċident,
ta' traffiku jew inċidenti ieħor u anke dawk li qegħdin f'qagħda kritika bħalissa nitolbu biex il-mulejja tihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin f'servizz għal dawk li huma fil-bżonn biex jagħmlu dan is-servizz bl-Ispirtu ta' Ġesu b'imħabba, ġenerożità, dedikazzjoni. Nitolbu għal dawk li huma waħedhom jew li jħossuhom kultant abbandonati u iżolati biex jirċievu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar ġranet, biex inti mulej tilqagħhom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Mulej Alla tagħna ilqa' t-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Imbirek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jitlaq quddiemek Mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna meħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew Mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja l-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-Mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint Mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċa tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess Missier tagħna, Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art, ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħħannix fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muni Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ġesu għalinna biex nitħabtu għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem, nitolbu il-mulej li ma jdumx ma jasal iż-żmien li aħna niltaqgħu fi knejjestana biex nisimgħu il-kelma tiegħu, niċċelebraw l-Ewkaristija u naqsmu l-imħabba tagħna għal kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-Eid u imla ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Alla tagħna asma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu għaffrinna dlubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulej miegħek imbirka inti fost lin-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulej miegħek imbirka inti fost lin-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulej miegħek imbirka inti fost lin-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulej miegħek imbirka inti fost lin-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulej miegħek imbirka inti fost lin-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li turi tarina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġeneri rbeħ kolla u id-dak li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elizabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju tal-ferħ meta sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twiet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobitna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u jini dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misterju tal-ferħ meta Sittna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tabtana dak it-twiet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misterju tal-ferħ meta Sittna Marija tilfet il-bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twelet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha u jnid dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana ta' ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal-btana. Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spirtu qaddisalla. Enna lina. Trinità qaddisa la wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ommalla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika.
Itlob għalina. Torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqaddsa Marija, għatina nitolbuk lilna li nisqaru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina blajda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Naslu fit-tmiem dan il-ħin ta' talb mill-Kurja tal-Arċisqof għal dawk li ma jistgħux jingħaqdu magħna filgħodu. Din il-qudiesa tiġi mtennija llejla fil-5:30 fuq TVM2 u tista' tiġi segwita wkoll online fuq knisja.mt. Biex iżommu ruħkom aġġornati dwar ix-xandiriet mill-Arċidjoċeżi ta' Malta, nistedinkom titlu fuq youtube.com, tfittxu Archdiocese of Malta u tafsu subscribe. Hemmhekk, fost affarijiet oħra, tistgħu taraw il-vlog l-aktar riċenti ta' Monsignor Arċisqof bit-titlu Kuraġġ u Ġenerożità. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu fid-9:30 għaċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa u t-talba tar-Rużarju. Insellmilkom.